Di waħda minnu. Aħna konna fejn sa' sabateo dak iż-żmien, qed ngħidlek jiġifieri late 80s. U organizzajna competition bejn jiena ħejja u erboħra. Konna jinna ġejjin biedi li ħanamlu li kbir. Is-sibt ma jdejqana ħadd id-dar għandhom jisfel kanna. Insomma, biex ma ntellifx tajna, jiena kontrik da kontra da, u l-ewwel logħba jiena kontrik u tlift l-ewwel logħba u jiena kelli players kont nisbaħhom jiena għalkemm kont fissat u tlift l-ewwel logħba ġifieri lajt. Imbagħad da żobb ta' ballun. U ħabbattu bir-rabja u kissirtu. U l-unika ballun li kellna ta' Sabadeo. U daħija u sħabi ma l-ostja x'għamlu għattilhom u għammu nixxilkom ballun. Ftit il-bot minna kien hemm stationery. U dak tixxijin naf 10 cents kont tixxi 5 whatever. Mort nixtrilhom il-ball. Sakemm ġejt insib lilhom fej niddiskrivi lek kif id-dar biex forsi tifhem, ma kienu imsakrin xi ħadd sakkarhom fil-kamra fejn qed nilagħbu. Sakkar il-bieb ta' barra tal-bitħa għax bejn tidħol mill-bib ta' barra tagħna. So għandek l-entratura, bib tal-bitħa, il-bitħa u mbagħad fejn konna nilagħbu aħna games room. Astjal antika. Immaġinu palazz antik. Isek tħad fojer minn daw il-butik hotels illum. Kif tidħol hekk għandek dik l-intrata u saqaf ma jkollok, kula lalla. Insib il-ħuti u l-daw. Jajtu miegħi. Qed jgħidu ma' xi ħadd li kien qed fix-xaħt fuq li sakkarhom, imma lili qed joffendu u qed ikellimhom lura u jien ġej lura bil-ballun sopp qed jgħidu. Sewwa, u qed narhom qed kif taħtu u rawni, ġifieri l-istorja kienet li jien sakkarthom hemm. Sewwa bdejt nitfallhom lil ma' minn fuq mix-xaf tal-bitħa. Bdejt ninkihom u kellmu lil xulxin ħażin. Jien naf li mhux jien kont, tifhem? Issa għattilhom forsi kien Mario ta' ma ġabna jew hekk imma huma qed jgħidu li jien, ostja. Dik waħda mill ġifieri affarijiet li ġraw mhux dwar u binar u niftakar mbagħad dakinhar stess. Għadna ma lissa nfittxu d-dar għax hemm xi ħadd u missier dilettant tal-armi tal-kavallieri ta' Malta u xwabel u storju hekk u kulħadd qawwa xabla xi lanza u l-alla. Xew għamilna, sħajna jien naf ta' daw ta' jien blajtin. U nduru d-dar kbira cool. Qod iddur biex xwabel biex insibu l-ost. Jew ma sibna l-ħadd. U l-banju kien bl-ilma pereżempju jinħasem missier u ma jbattax l-ilma. U nfittxu biex xwabel Ġorġ. U ma sibna ħadd, mbagħad għadna taf x'nagħmlu. Għadna issa naqblu l-żrabi, kemm għandna żrabi aħna bejnietna ma niftakarx eżatti kif kien. Nagħmluhom hawnhekk fl-entrata, nagħmluhom pattern li aħna nafuh. U noħorġu nagħbu barra. Insakru għax jekk hawn gows hekk hawn xi ħadd sa jgħaddi bil-forsu sa jfixkeċi. Hekk kien il-pjan. Uħriġ nagħbu noli u daqqa jew l kienet waslet uħti mbagħad mix-xogħol, uħti kienet taħdem is-sibtijiet. Waslet mix-xogħol u dieħla, le, tidħolx raħ minnek uħti x'jallox ċaltina għadna ġejja mix-xogħol daħlet. Wasti u s-saben kienu kollhom gerfxin. Kollhom gerfxin sajjan kienu. Ejja, issa tgħidli mela kellkom mhux ħadd iddana jgħidlek ejwa jista' jkun ghost ukoll, imma my point is li huma bdew jgħidu li inti. Imma ta' żraben lejhom mbagħad ta' żraben kien post. Kien wara li jgħattilhom jiena mort nixxilkom il-blala, emmen mhux jien kont, imma xi ħadd kien. Ma allura xi ħadd id-dar ejja nfittxuh dik kollox wara li ġejt. U din l-idea tiegħi kienet ta' żraben għattilhom mela hawn xi ħadd. Nagħmlu di żraben, nagħmlu trepp ejja. Ma kienx hemm fejn joħroġ ħadd. Le. Ġifieri da. Ma naħsibx jista' jkun ta' jitnaf xaħat jaqbes minn bejta l-liħor, imma jien la naf ma nafx. Għalina dak il-ħin ġifiri kienet weird, wicked u wild, għaxa ta' kem la jatna u rżaqna ma tħalġi d-dar. Kellek xie esperienza tal-paranormal jew xi ħaġa inspjegabbli, jew nkella UFOs? Tixtieq taqsama magħna? Jekk iwa, ikkuntattjana fuq daw il-links li ħantukom.